Illum ser niddiskutu ftit il-proposta li ħareġ il-Gvern fi frar li għadda fuq li t-turist jiġi multat fuq il-post jekk jikser il-liġi. Allura jien insaqsi palma nagħmel is-soltu. Li inti tkun kawt. Tara x'inhu jiġri madwar id-dinja. U forsi taħseb li l-istess affarijiet jistgħu jiġru fil-pajjiż. Tkun conspiracy theorist? Nilqakom għal podcast ieħor Conspiracy Theory viżavi għal proposta li ħareġ il-Gvern fi frar li għadda fejn it-turisti ġie multat u jħallas fuq il-post, illum jien student kemm il-Ministru Dr. Byron Camilleri, Ministru tal-Dipartiment tal-Intern, u anki ix-Shadow Minister Dr. Derin Karabot, il-Ministru ħallini bla risposta, però nirringrazzja minn qalbi lil Dr. Derin Karabot tal-li laqa l-istedina tiegħi. Grazzi minn qalbi. Grazzi lilek tal-istedina, anzi. Infakru ftit in-nies x'kienet eżatt il-proposta. Ekku, il-Gvern jider ħanajtek sissa liġi ma ħarġitx. Però l-Gvern ħareġ bi proposta biex turisti illi m'għandhomx residenza f'Malta, illi jinqabdu fuq il-post illi qed jagħmlu xi kontravenzjoni jew inkella minor offense, hekk ġiet deskritta sissa, jiġi multatu jħallasa fuq il-post. Ġifieri il-ħsieb għall-inqas minn dak li qal il-Gvern huwa sabiex persuna li jkun qiegħed hawnhekk bħala turist l-ewwel net ikun hemm prevenzjoni dak li jkun ma jeksirx il-liġi. Però min-naħa l-oħra jekk inqabad irid ħallasa fuq il-post minn aspett effiċjenza u loġistika ħansejħilek. Għall-inqas jidher li jekk s'issa l-Gvern qed jippromovi però min-naħa tagħna żgur li l-ewwel naraw il-liġi u mbagħad inkunu nistgħu nitkellmu aħjar l-abbozz ta' liġi ħanajtek. Taqbel magħha din inti? Mela, ħanamel ir-riserva. Irridu naraw l-abbozz ta' liġi l-ewwel. Ġifieri jekk bħala kunċett qed jiġi deskritt kif inhu biex inżidu l-effiċjenza biex turisti ma jiksrux il-liġi, biex ikun hemm prevenzjoni milli jkun hawn xi turisti li forsi idejqu jew inkella jeksru l-liġi tagħna, għall-ħares ma taqbilx magħhom dawk. Dawk huma affarijiet li għandna nippromovu l-qudiem. Tgħidli huma ta' priorità ngħidlek hemm ħafna affarijiet oħrajn li għandna nagħmlu qabel dik, speċjalment fis-sistema ġudizzjarja tagħna. Ma jfissirx li m'għandniex nagħmlu affarijiet bħal dawn. Però nibqa' ngħid l-ewwel nippreferi nara l-abbozz ta' liġi u mbagħad inkunu nistgħu nikkummentaw aħjar. Taħt min taħseb, ovvjament ħajkolli nistaqsik għax meta toħroġ proposta l-bniedem jibda jaħseb. Taħt min taħseb li għandha taqadi? Taħt il-pulizija, taħt il-leża, ħajkun hemm bodi ieħor li ħajjuh ħsiebhom? Da ma jistax ikollok il-pulizija jew il-leża fit-toroq il-ħin kollu. U mhux biss, irridu nikkonsidraw, ħanżidlek biċ oħra, irridu nikkonsidraw issa jiena qed nassumi li l-ħlas tal-multa ħajsir permezz ta' payment on-site permezz ta' kard. Ġi hemmhekk issa qegħdin inżidu x-xogħol fuq l-uffiċjali tagħna u għalhekk nixtieq l-ewwel nara eżatt x'qed jipproponi l-Gvern. Qed inżidu x-xogħol ir-responsabbiltà fuq l-uffiċjali tagħna li ser ikunu qegħdin jiġbru il-flus il-ħlas fuq il-post. Kif se ssir dik? Ġifieri dawn huma l-affarijiet li wieħed irid jara. Jekk hux se jkollu dritt it-turist li jikkontesta ukoll. Ġifieri dawn huma affarijiet li wieħed irid jara. Tista' tidħol minn aspett ta' human rights, right to fair trial tiftaħlek pataflun. Għalkemm ejja nifhmu li dawn huma fuq suppost fuq minor offenses, issa x'inhu mal-minor offenses wieħed irid jara. Jekk hux ħataqa' taħt il-pulizija, taħt il-leża, din hi problema li għandna f'pajjiżna. Ġifieri ħanwara ftit is-suġġett. Però ejja nieħdu affarijiet li huma ksur ta' regoli fit-toroq tagħna. Bħalissa għandna il-leża, il-pulizija ta' traffic u għandna uffiċjali ta' transport Malta tal-enforcement. Min-naħa tagħna ħnilna ngħidu hemm bżonn ta' streamlining aħjar. Ma jistax ikun ikollok ħafna grey area taħt min jaqa' xiex. Jien li qiegħed fis-settur ovvjament nifhem il-kompetenzi, però n-nies hemm barra jafu x'inhi d-differenza bejn uffiċjal ta' transport Malta mal-enforcement bejn pulizija ta' traffic għalkemm nammetti in-nuqqas ta' preżenza li qed naraw minn hemmhekk ukoll. U uffiċjal tal-leża d-differenzi bejniethom. Dawn huma argumenti li jiġu marbuta ma' dan is-suġġett li qed issemmi u nittama li mhux ser ikun hemm xi forma ta' aġenzija oħra li tiġi maħluqa x'inkella ħanerġgħu nżidu u nkabru din il-biċċa xogħol ta' bejn wieħed qed jilfes il-ieħor. Għalhekk naħseb li hemm bżonn ta' aktar spjega ta' dak li qed jiġi spjegat hawnhekk li tgħid il-Gvern tipproponi l-Gvern, però min-naħa l-oħra naħseb għandha taqa' taħt is-sistemi għall-inqas jekk wieħed għandu jadotta sistema li għandna bħalissa taqa' taħt dawn il-kompetenzi ta' min għandu dritt jinforza l-liġi.
in-nies b'xi mod ħadu pjaċir biha din għax in-nies naħseb tant ilhom suppressed issa bl-ammont ta' turisti li forsi jiġu jagħmlu li jridu u anki forsi minħabba barranin li jgħixu f'pajjiżna illi qed joħonqu naqra mhux ix-xtor tal-barranin imma dik hija s-sitwazzjoni. Ma tarax illi ovvjament bejn it-turistu aħna li aħna kollha ċittadini tal-Unjoni Ewropea ngħidu li dat-turisti ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Ma taħsibx li mbagħad din tibda tintuża anki fuq il-Maltin? Mela, Ġala darba tkun daħlet is-sistema? mela, u hawnhekk fejn jiena qed l-argument ħansejjaħlu hekk mas-sistema ġudizzjarja tagħna. Hawnhekk fejn nibda wieħed jgħid tajjeb, all right, mela għandna turist illi jaf li rid isegwi l-liġijiet tagħna. Dan it-turist jaf li jagħt hawnhekk għal ftit jiem, jitlaq bla riperkussjonijiet. Forsi jekk ikollu l-frame of mind u ħanamel dan il-punt. Ma niġġeneralizzawx ukoll kif qed inti. Mhux it-turisti kollha huma hekk. Però biex insemmi każ tiegħi, jien meta kont għadni ħafna iżgħar u kont għadni immur clubs u kollox niftakar wara party kien grupp ta' studenti illi mort dejn il-karozza u sibthom ikissru l-karozza. Jiena għamilna lejl ġew il-pulizija, arrestawhom, telgħu il-qorti, kien hemm dan it-tip ta' proċess. Kien hemm ħafna tal-qalb biex ma jintellgħuhomx il-qorti u naħfrulhom u kollox ħalli mmexxu aktar hekk. Però immaġna għandek karozza, kont għadni student, flus ma kellix, ħsara fil-karozza, b'xi mod rid nitħallas. U l-argument li kienet jien dakinhar kien isma' dawn m'għandhomx minn fejn iħallsu jiena rid nibqa' insisti kont għadni student tal-liġi, so iktar kont ngħid naf ċerta ħanajtek drittijiet u tkun iktar entużjast. Però naħseb dak ix-xenarju seta' japplika għal da? Issa rridu niġbdu l-linja, għallim tip toffiża. Ekku, għal kont se ngħidlek dik mhix minor. Li turist, għalhekk qed ngħidlek x'inhu minor. Dak li qed ngħid, il-minor ħajġi kwantifikat bil-ħsarat bl-ispejjeż kemm huma, jien kif nista' flejl jirnexxieli nġib kwotazzjoni tal-ħsara li saret li fil-karozza. Qed nagħti eżempju, dak imissib tal-ħatter ġa biex issib mekkanik jaralek il-karozza, jagħmillek is-survey, jgħidlek isma' ħadd tiġik tiswik daqshekk. Hemm dawn it-tip ta' komplikazzjonijiet. Dik hija waħda. Min-naħa l-oħra mbagħad għandek argumenti bħalma hemm lokalitajiet li jbagħtu ħafna minnhom huma offiżi bħal pereżempju mill-ħruġ tal-iskart fil-ġurnata ħażina. Hemmhekk għalfejn le tajjeb iva hija nimxu f'dik id-direzzjoni. Hemm li jkollok infurzar aktar spedit aktar malajr, tajjeb. Għalhekk wieħed irid jara issa sa fejn ħanaslu. U jekk imbagħad il-qudiem mhux ħammorru li allura ċ-ċitazzjonijiet li naqalgħu mal-karozzi l-istess mhux ħajkonna dritt illi forsi nikkontestawhom ma titħallashom there and then. Fiha tajjeb fiha l-ħażin tagħha. Fiha l-ħażin tagħha fis-sens jekk Alla ħares qatt jitneħħallok tappella x'mandu jkun qatt. Mhux hekk? Sewwa. Jiena dik li tbeżżani fil-verità. Għalhekk irridu naraw il-liġi, jiġifieri nippreferi qabel u naħseb tajjeb li qed tagħmel dan il-podcast biex l-ewwel net l-oppożizzjoni turi fejn huma l-linji tagħha. U l-gvern jekk qed isegwi alla volja ma ċċettax li jiġi hawnhekk qed noruh isma' x'inhuma l-linji tagħna. U min-naħa l-oħra l-gvern jilqa' x'ġieli jiġru wkoll. Naslu l-Parlament, aħna nresqu xi ħaġa u l-gvern jaċċetta li jsiru emendi. Il-Parlament mhux dejjem isna kelbu qattu sewwa jkun hemm drabi fejn naċċettaw eżempju minnhom relatata ma' da. Għaddejna liġi f'din is-sena dwar bdiet f'Diċembru komplet issa. Dwar il-regoli tat traffiku, il-ksur tal-liġi ta' traffiku, li xi ħadd iweġġa' lil xi ħadd joqtol lil xi ħadd. Kien hemm liġi proposta mill-gvern eżempju li jekk inti sewwa immaġna inti għaddejja fit-triq rajt xi ħadd qed jitkessaħ bil-karozza, ħatlu filmat u tellajtu Facebook u inti ktibt qed tgħid isma' da x'jiġifieri hawn dat tip taqżis fit-toroq tagħna. Għandek id-dritt tal-libertà tal-espressjoni, għandek id-dritt li dak il-persuna qabattu tellajtu Facebook forsi għaddejtu lil xi ġurnalisti u rrappurtawh. Skont il-gvern kieku ma intervjenejniex aħna kien ħajajt li inti għamilt reat kriminali li inti tellaj dak il-filmat fis-social media. Għax jiġi ksur ta' data protection? Le, l-argument tal-gvern kien li inti b'xi mod qed tippromovi li ħadd ieħor jagħmel l-istess. Issa inti il-messaġġ tiegħek ma kienx hekk. Inti il-messaġġ tiegħek kien illi ara dan it-tip ta' qżis ejja ħanaqbduh ħalli ma jkunx hawn dawn it-tip u min qed jitħajjar aħna qed narawk. Dak it-tip ta' messaġġ ta' ħansejħlu viġilanti tas-soċjetà. M'għandniex bżonn dawk it-tip ta' affarijiet anzi għandna nimbuttawhom. U konna aħna li emendajna dik il-liġi. Il-gvern rid saħansitra għal-inqas il-proposta kif kienet imbagħad inbidlet to be fair.
Rrit li anke ġurnalist jekk jirrapporta sewqan perikolus u jtella dak il-filmat waħdu, il-ġurnalist kien ħajinstab ħati ta' reat kriminali wkoll li kieku ma intervjenini aħna. Jiġifieri dan it-tip ta' over control issa hemmhekk we draw the line. Dawn huma t-tip ta' affarijiet fejn wieħed irid jassess u hawnhekk toħroġ l-importanza ta' xogħol li ma tantx jidher xi kultant bħala oppożizzjoni fejn jirnexxielna bil-kelma tajba, bid-dialogu, bil-persważjoni nikkonvinċu li jisma' qed tifhmu x'qed tagħmlu, qed tifhmu li din ħażina u nagħti il-benefiċċju tad-dubju forsi ma jkunux rawa. Però dan it-tip ta' programm li tagħmel issa, f'dan it-tip ta' suġġett naħseb huwa tajjeb illi we set the boundaries ta' fejn huwa red line għalina u tajjeb li nibdew niġbdu dik il-linja minn qabel ukoll. Mbagħad jalla jkun hemm id-diskussjoni wkoll fil-Parlament kif għandu dejjem ikun. Ekku. Xi ħaġa li vera qed tinkwetani fuq din hija din. Mela, inti għadek kemm semmejt persuna li ħadet filmat u tellatu fuq social media. Il-body li ħajkun qed jieħu ħsieb li jara illi jimmulta lil dawn it-turisti. Ma jistax ikun preżenti fit-toroq 24/7. Jista' dan ifisser illi ħajkun hemm xi tip ta' monitoraġġ, skrutinju fit-toroq kameras. Diġà. U hawn ħafna kameras li qed jittellaw illi ħadd ma jaf x'inhuma. U mhux biss, jekk inti għandek kamera privata tiegħek qed tassess il-proprjetà tiegħek, però b'xi parti minnha qiegħda fuq triq pubblika u qed tiġbed u rnexxlek taqbad xi inċident, il-pulizija għandha dritt titolbok dik il-filmat ukoll. Dik il-liġi kif bħalissa. Imma jekk inti jiena jinkwetani ħafna il-ċentralizzazzjoni tad-data. Tinkwetani ħafna. Għandek raġun ukoll. Għax qed tiġi abbużata naraw x'inhu għaddej madwar id-dinja bħalissa kollox huwa kkonċentrat biss fuq il-globalizzazzjoni u ċentralizzazzjoni tad-data. Jekk ikonna dawn il-kameras fit-toroq ma jfissirx li abbinat magħhom jista' jkun hemm xi forma ta' social credit system. Forsi tista' tiġi iktar tard sewwa. F'ċerta pajjiżi. Diġà. Fejn inti pereżempju inqbad tikser il-liġi, titħallas il-multa dak il-ħin u jittieħdulek il-flus dak il-ħin mill-kont tal-bank. Alla ħares naslu sem. Dik żgur li. Diġà qed tiġri imma din. Teżisti f'ċerta pajjiżi. U l-Unjoni Ewropea taqbel magħhom daw. Noqgħdu attenti. Għaliex meta niġu għal reati kriminali, għal liġi kriminali ta' pajjiżna l-Unjoni Ewropea m'għandix il-kompetenza. Ġifieri noqogħdu attenti meta minn aspetta liġi qed nitkellem. Issa jista' jkun hemm xi membru parlamentari Ewropew li jgħid l-opinjoni tiegħu fil-Parlament ma jfissirx li dik hi l-opinjoni tal-Unjoni Ewropea. U ma jfissirx li l-Unjoni Ewropea għandha dritt li tdaħħal ċerta liġijiet fis-sistema kriminali tagħna. Ġifieri dak huwa again. Imma tista' aħna pajjiż sovran. Imma jista' l-Parlament tagħna jagħmel emendi fil-liġi bħalma ġieli jagħmel. U għalhekk qed ngħid alla ħares naslu semmek li l-Parlament tagħna jiddeċiedi li b'xi mod awtomatiku inti teħel ċitazzjoni u taqbad tinqatalek derenden mingħajr m'għandek id-dritti li tikkontesta u blimjet il-gvern jista' jaqbad u jindaħallek fil-kont bankarju tiegħek u joħodlok dawk il-flejjes. Mhux ħanamluha ċarax. Dak li jkun jgħidlek mandat ta' sekwestru mhux hekk jaħdem il-qorti jekk xi ħadd jagħmellek sekwestru, mhux il-bank jiġi sfurzat jiddepositom il-qorti. Dak huwa argument differenti fejn qed nitkellmu fuq is-sistema ġudizzjarja tagħna x'għad tagħmellek kawża. Dan qed nitkellmu dak li qed tgħid inti illi l-gvern ikollu dritt awtomatiku li lilek sabek ħati u jaqbad joħodlok il-flejjes ċumbum derenden mingħajr m'għandek id-dritt tikkontesta. Hemmhekk huwa ħażin. Għax inti għalhekk għandna qrati fis-sistema tagħna. Imma t-turist li ħajkun qed jiġi multat u jrid iħallas dak il-ħin, jekk ma jridx iħallas, x'ħajjiġri? Jien qed nittama li ħajkun hemm forma ta' sistema f'din il-liġi li turist ikollu dritt jikkontesta. U għalfejn le m'għandux ikollu dritt jikkontesta. Ġi jekk dan il-turist huwa kuntent u jammetti tal-ħażin li jagħmel biex iħallas, tajjeb. Sewwa ħam nimxu f'sistema effiċjenti. Ħallas derenden, ingħalqet hemm, jalla ma jagħmilix u ma jerġax jagħmilha. Però minna ħal oħrek għandek xi ħadd li qed jikkontesta. Jien nemmen li għandu dritt kollu, id-dritt kollu li bħalma aħna jkollna ċitazzjoni u nistgħu mmorru quddiem it-tribunal u nikkontestawha, hekk għandu jsiru kollu dak it-turist. Għalfejn le. Li ma nippermettux u li għandna nimxu hija l-effiċjenza fis-sistema. U tajjeb li nimxu f'dan l-effiċjenza, però ħanamel argument ieħor parallel. Sal-bieraħ kont jagħti il-qorti. L-ewwel darba li nstemat ix-xhieda ta' mara li soffrit vjolenza domestika 6 snin ilu. Dik ir-realtà fis-sistema tagħna. 6 snin ilu din soffrit allegatament sewwa xi tal-qorti. Soffrit daqqiet ta' pon u letteralment demm ħireġ minn wiċċa b'tarbija f'idejha.
waqt li kienet isir iswat, instemat 6 snin wara għadha ma nqatax. Naf b'każijiet fejn anzjani werwrin ġo darhom minn uliedhom illi għadhom ma nqatawx il-kawżi 4 snin wara. Jien, b'każ ħansemmi każ tiegħi personali, il-karozza tagħna kien hemm vandaliżmu, niżżilt żewġ xhieda li rawa l-assa tal-pulizija, jiġifieri daw għamlu rapport, jien għamilt ir-rapport, saret kien hemm ix-xhieda, qed jgħidulhom xraw u x'maraw, xraw il daw il-ġiex persuni jaqbżu minn fuq ċint jinżlu fuq il-bonnet, ikissru l-karozza. Jitilqu lem, waqfu jkellmu l-dan nies. U hemm il-kamera sid-dawra kollha u l-pulizija ma ġabritx il-filmat. U aħna bqajna ċikku briku ma ġara xejn, każ tiegħi personali tinsemmi, bħal daw min jaf kemm hemm min qed isegwina u jaf bihom. Għalhekk qed ngħid tajjeb ħanimxu f'din l-effiċjenza, però bżonn effiċjenza f'każijiet serji oħrajn ukoll. Issa daw li semmejt hemm każijiet ħafna iktar rar. Però qed immorru għall-effiċjenza għal mat-turist biss ħażin jekk qed nagħmlu hekk. Għalhekk ma tinżillix jiena meta xi ħadd jgħidli li diħa tkun manwali. Mela, Bil-fors tkun involut l-AI fiha dan. ara jien inħobb nagħti il-benefiċċju tad-dubju. Ekku, anka jiena, Jien in an ideal world. U ma nħobbx niġri, jiġifieri dawn Ma tajjeb li tkun kawt u tipprova tara x'jista' jiġra, x'hekk tista' li qed nipprova noħroġ f'da Stef huwa illi il-gvern qed imexxi dal-kunċett. Inħares leħ ngħid iva għandu t-tajjeb tiegħu, però ejja naraw fejn nistgħu nilqgħu mill-abbużi. U għalhekk huwa tajjeb li jkollok dat tip ta' diskussjonijiet biex in-nies hemm barra jifhmu li jisma' għandna nies fil-Parlament li mhumiex maqtwajn mir-realtà, illi jafu kif taħdem is-sistema ta' ċitazzjonijiet, jafu li hawn turisti illi iva jitkesħu u hemm bżonn li nrażnuhom, però fl-istess ħin nifhmu wkoll illi għandna sistema f'pajjiżna fejn persuna tieħi dritt jikkontesta għax mis-seba' fl-aħħar tista' tieħu lid. Jekk ħanaċċettaw ċerta affarijiet issa l-qudiem jistgħu jibqgħu jeskalaw għax ngħidulha minni hemm ma nagħmluhiex hawn. U hawnhekk irridu noqogħdu attenti, hawnhekk fejn tiġbed il-linja ta' dak li huwa ħanajtek raġonevoli u mhuwiex raġonevoli. Ma nibdewx bil-mod il-mod naċċettaw kollox biex imbagħad fl-aħħar nispiċċaw nimbelgħu. Hemmhekk tidħol is-sistema tagħna. il-kameras li qed jitwaħħlu bħalissa jaħdmu bl-AI? Dik żgur mhux jien f'pożizzjoni nirrispondik, għaliex ovvjament fl-oppożizzjoni m'għandix aċċess għall-Ministeri, m'għandix aċċess għal dak li jħaddem il-korpi dixxiplinarji u dawk li għandhom aċċess għalihom. Li naf żgur ovvjament li jeżistu kameras illi permezz tagħhom ikun hemm iva rapporti ta' kontravenzjonijiet u reati. Dawk jeżistu żgur. Jekk il-gvern jiddeċidi jagħmel iktar kameras fit-toroq biex ikun jista' jkollu iktar skrutinju biex jasal għal dan l-iskop, taħseb li huwa fair għaċ-ċittadin li dejjem ġabruħu sew li jiġi skrutinjat u titneħħa l-privatezza kollha tiegħu fejn mar bil-karozza għand min dieħel. Dan il-dibattitu bejn il-bilanċ għall-privatezza u l-bilanċ fis-sigurtà. Kollha kemm aħna nieħdu gost kieku jkollna kollha t-toroq siguri. Ma nistax tgħid li ma tistax tieħu gost. Però min-naħa l-oħra mbagħad wieħed irid jifhem l-argument tal-privatezza. Ġifieri ħa nagħti eżempju fejn irnexxiet dil-biċċa xogħol tal-kameras. Kollha niftakru l-każ fejn, mhux ħansemmi l-ismijiet, però kien hemm vittma ta' mara li nstabet mejta, l-katavru tagħha nstab mejjed ġo warehouse, u permezz ta' ċerta kameras fit-toroq instab li r-raġel tagħha kien qatilha, ħada ġo warehouse u ħbija hemmhekk u għandek bil-kameras instab dal-persuna. Hemmhekk huwa tajjeb. Mhux tajjeb li għandna persuna li qatel li nstab tajjeb ħafna ilu snin ta' dal-każ li qed insemmi. Li nridu noqogħdu attenti min huwa il-moħħ wara u l-amministrazzjoni ta' dawk il-kameras. Jekk qed jintużaw biex naqbdu il-ħażin, mela le, wasalna biex kien hemm il-ġustizzja mhux għal dik il-mara, dik il-mara ntilfet ħajjitha. Però min sofra l-konsegwenzi il-vittmi l-familjari tagħha u dak il-persuna mill-ħażin ra l-konsegwenzi x'huma. Tajjeb ħadmet is-sistema. Però jekk min qed jabbuża mis-sistema biex jara Steff fejn sejra, Steff fejn qed tkun, ħanżidlek l-argument, dan l-inġor Rumana. Dan ġor Rumana għandu l-location, ġifieri dan ukoll l-istess. Irdu noqogħdu dawn huma l-linji fejn jidħlu l-liġijiet tagħna, fejn jidħlu l-protezzjoni liċ-ċittadini tagħna, però kollox irid jintafa' fuq bilanċ, fuq miżin ta' bilanċ ta' x'inhu aċċettabbli u x'mhuwiex. Issa tgħidli l-AI. Argument li ma jispiċċa qatt. Bil-fors le. Argument li ma jispiċċa Ma qatt. ngħidlek għaliex. Però fiha l-vantaġġi tagħha u fiha l-iżvantaġġi tagħha. Dejjem, dejjem, imma meta tiżen
jiddispjaċini ma naħseb iktar fiha żvantaġġ ngħidlek għala. Inti jekk taqbad il xi ħadd, qed jikser qed jagħmel l-istorbju fit-triq, pereżempju. Ħajkonna lil xi ħadd li jitlaq dak il-ħin minn x'imkien u imur ibellalu multa dak il-ħin, mhux bil-forsi li tiġi skrutenjat viżavi kamera u mill-kamera jitla' minnu dak il-persuna. Jiġifieri Ma naħsibx li bil-forsi f'dak il-level dil-liġi, għall-inqas ma naħsibx mill-mod kif qed jagħti il-gvern ma naħsibx li huwa f'dak il-level. għax ma tagħmilx sens għal pajjiżna, aħna m'għandniex Għalhekk wieħed irid jifhem u jara l-liġi x'se tkun. Għax jiena m'għandniex ir-riżorsi biex inżommu din. aħna ħajkonna 24/7 standby kif jidħol rapport, ma naħsibx li f'dak il-level. Għalhekk jien qed Again- ninkwieta li din hija xi ħaġa mmexxija mill-AI fejn ħajkollok id-dejta kollha tiegħek, insa li inti Malti, inti barrani, ġej tal-btala hawnhekk, Derin Karabot huwa avukat jgħix Sweden, dan għandu 24 sena pereżempju, jiġifieri bil-forsi irid ikun hemm sistema fejn l-awtoritajiet iridu jkun jafu min int. Nippreferi li l-AI tintuża biex ittaffi traffiku fit-toroq tagħna. Nippreferi li l-AI tintuża biex ikonna sistemi effiċjenti biex minflok noqogħdu f'ċerta kjuwiet biex neqdew minn xi dipartimenti jkun hemm l-effiċjenza. Għalhekk qed ngħidlek l-AI xafra taqta' minn ġiex naħat. L-AI nippreferiha tintuża biex tgħinni biex nipproċessa xi informazzjoni jew xi dejta aktar malajr mingħajr ma jkolli lik ta' dik l-informazzjoni. L-AI fiha l-vantaġġi tagħha. L-iżvantaġġ jista' jkun min hu l-moħħ jew min qed jieħu dik l-informazzjoni. U hemmhekk nifhem l-argument tiegħek u għalhekk irridu noqogħdu attenti u dan huwa l-iżvantaġġ issa ħammurlek f'argument naqra ieħor. L-iżvantaġġ tal-Parlament tagħna. Il-Parlament tagħna issa kulħadd jgħidlek għax mhux għax aħna part-time u mhux full-time, ħanati eżempju dwar nuqqas li nħoss jiena bħala membru parlamentari part-timer li għandi l-professjoni tiegħi għandi x-xogħol professjonali tiegħi. Il-liġijiet tagħna ta' pajjiżna madwar 70% jiġu adottati direttament mill-Unjoni Ewropea. Xi jfisser li 30% tal-liġijiet jgħaddu mill-Parlament Malti. Issa, ħanerġa' niġbed il-linja. ċerta liġijiet tal-Unjoni Ewropea ma jistgħux jimpinġu fuq is-sovranità tagħna bħal meta niddiskutu liġijiet kriminali l-Unjoni Ewropea ma tistax tidħol fiha dik hi kwistjoni sovrana fuq kwistjoni ta' taxxi, etc. Min-naħa l-oħra, dawk it-30% tal-liġijiet tal-Parlament tagħna kemm għandna membri parlamentari iffukati u għandhom ir-riżorsi biex jiskrutinjaw dak li qed jgħaddi. Jekk tqabbel il-liġi tal-Parlament tagħna u ngħidha hand on heart u jiddispjaċini li ngħidha u qed mill-ikbar dispjaċini li għandi. Tqabbel il-liġijiet tagħna mal-liġijiet li għaddu pajjiżi oħrajn, m'għandniex l-istess livell ta' dettall fil-liġijiet tagħna li jieħu ħsieb ċerta affarijiet u m'għandniex l-istess proċess ta' skrutinjar. Aħna għandna mela lek kumitat tal-abbozzi, però l-membri parlamentari tagħna ħanieħu minni irid indur fuq xi ħadd illi huwa espert biex ikollu l-ħin jikkonsulta miegħi b'xejn biex jgħinni. Sewwa kif nagħmlu aħna. Ġiet liġi fuq il-pulizija, nitkellem jien ma' uffiċjali fil-pulizija, nitkellem ma' min hu fuq naħa l-oħra ma' avukati u però kollox abbona volontà ta' min qed jgħinek. Għax m'għandniex ir-riżorsi u l-istruttura biex nitlu fid-dettall tal-liġijiet u hawnhekk jidħol dak li kwit li tissemmi inti. Jekk aħna ħanimxu f'direzzjoni fejn il-Parlament tagħna minnaħa għandek gvern illi għandu r-riżorsi, għandu l-ministeri, għandu d-dipartimenti, tajjeb, hekk għandu jkun. Però minnaħa l-oħra għandek oppożizzjoni illi m'għandix l-istess level playing field, m'għandix l-istess riżorsi, issa tgħidlek titkellem hekk għax l-oppożizzjoni. Però jalla nkunu fil-gvern, aħna nagħmlu l-istess biċċa xogħol illi intejbu, mhux inkunu kif inħallu kollox status quo, però nbidlu s-sistema parlamentari, nelevawha għax konna fl-oppożizzjoni, nafu xi ġifieri tkun fl-oppożizzjoni ma jkollokx ir-riżorsi u tal-loka għax għandek bżonn checks and balances. U hemmhekk jidħol l-importanza ta' checks and balances fis-sistema tagħna x'hekk ikonna ħanamel argument legali. Aħna għandna 3 pilastri u nżid ieħor jiena, però għandna 3 mhux jiena l-istruttura kollha. Mela, għandek il-Parlament Malti, il-Leġislattiv, l-Eżekuttiv li huwa l-Gvern, u għandek il-ġudikatura, il-qorti. Magħha nsit il-ġurnaliżmu jiena. Meta inti għandek il-poter f'waħda minn daw biss, hemmhekk għandek problema għax m'għandekx checks and balances. Għandek stat totalitarju. Jekk aħna ħanimxu lil eżekuttiv, il-gvern, kwalunkwe gvern biex ma naqax mhux partiġan nitkellem. La dubju. Jekk kull wieħed mill-gvernijiet tissa jew tal-qudiem ikollu l-poter kollu hu, ħajkonna problemi kbar għax hemmhekk tasal fi stat ta' dittatorjat.
U jkollok ħafna abbuż. U jkollok ħafna abbuż, jkollok din centralization of data li qed issemmi inti, mela jekk ikun hemm sistema fejn il-ġudikatura għandha li jettu s-saħħa li tiddeċidi fuq il-rati tagħna għalhekk huma importanti ċerta punti min ikun prim imħallef, min ikunu l-imħallfin, għax dawn ħajkunu qed jiskrutinjaw il-bqija tas sistemi l-oħra. Jekk il-Parlament ħanneħħulu s-saħħa tad-dibattitu tad-diskussjoni u ngħaddu liġijiet kollha 50% plus 1, ħatati s-saħħa lill-gvern għax il-gvern għandu l-maġġoranza fil-Parlament. Dawn huma checks and balances mela diskussjoni tal-prim imħallef li kellna hemmhekk tidħol għax jekk kollox ħajkun ċentralizzat f'waħda minn dawn it-tlieta, ħajkonna l-problemi. Għax l-AI hemmhekk fost ħafna oħrajn, informazzjoni oħra, tista' tiġi abbużata. Dak l-argument li beżżani jiena, u għalhekk qed ngħid fil-Parlament għandna bżonn ir-riżorsi biex niskrutinjaw il-gvern, u għalhekk għandna bżonn il-qorti nażlu tajba biex ikollha deċiżjoni tajbin fuq il-Parlament u fuq il-gvern, u għalhekk il-gvern għandu jkollu riżorsi biex irressaq proposti tajbin lill-Parlament u ma jkollux għalfejn jitla l-qorti għax jagħmel kollox sew. Jalla jkollna dis-sistema. Ekku, nisperaw. Again, dak huwa l-kunċett. Jiena bħala pajjiż narana illi vera aħna sovrani, imma forsi minħabba raġuni li qed tgħid inti illi għax il-membri parlamentari jaħdmu part-time u għandniex bażi soda ta' skrutinju, imma wisq nara li dak li tgħid l-Ewropa naqbdu nadottawh mingħajr ma nagħmlu risk assessment fuq pajjiżna. Case in point anke pereżempju jekk inti tara naqra x'ġara daw l-aħħar snin, ma nistax ma nsemmix il-pandemija tal-COVID pereżempju mingħajr ma milna riski ta' l-affarijiet kollha li ġaluna nagħmlu għaskapitu ta' ċittadini u ta' kemm mitu nies u ta' kemm blajn affarijiet. U ksirna l-liġijiet, ġifieri l-istat kiser ħafna drittijiet tan-nies. Wisq nara li aħna bħala pajjiż imbaxxu rasna għax qalet iva l-Ewropa ngħidu iva aħna. Ara, fuq tal-COVID ħaniġbed linja ma tantx naqbel miegħek. Nifhem l-inkwiet tiegħek. Għax kien hemm argumenti illi xiġifieri għax m'għandix il-vaccine ma nistax naċċedi għal ċerta postijiet u kollox. Nifhem dak il-livell ta' inkwiet huwa fuq kwistjoni ta' id-drittijiet tiegħi minn aspett ta' libertà. Però konna f'kuntest ta' pandemija. Konna f'kuntest fejn jekk inti issa dan huwa fejn ma naqbilx miegħek jiena. Fejn inti għax għażilt li ma tieħux il-vaċċin, tista' tpoġġi f'riskju lil ħadd ieħor li ħal vaċċin u ħal prekawzjonijiet u tista' Taf li mhijiex hekk. Taf li hemm evidenza. Għalhekk qed ngħidlek li ma naqbilx miegħek fuqha. That is where I draw the line jiena. Però min-naħa l-oħra dwar l-iskrutinju tagħna fuq liġijiet tal-Unjoni Ewropea, hawnhekk huwa dak l-argument li għamiltlek l-ewwel. Hemm fil-Unjoni Ewropea hemm sistema ta' checks and balances fis-sistema parlamentari, fis-sistema tal-Unjoni Ewropea li hemm. U għandhom riżorsi tajbin ħafna. Imma it's not a one size fit all. U għalhekk jidħol ix-xogħol issa tal-membri parlamentari Ewropej tagħna. Eżatt. Illi aħna għandna 5 plus il-President tal-Parlament Ewropew illi f'xogħolhom u nittama għall-inqas minn dak li nsegwi jirriżulta. Ovvjament imbagħad jiddependi kemm pajjiżi oħra ħajrispettaw il-pożizzjoni tagħna. Dwar li ċ-ċokon tagħna jpoġġina fi żvantaġġ. Però mbagħad meta niġu għal affarijiet tas-suq wieħed, il-free market, il-freedom of movement fl-Unjoni Ewropea dawk huma affarijiet tajbin ħafna li għandna nimbuttaw li jgħin fl-ekonomija tagħna, li jgħin li wieħed jista' jivvjaġġa madwar l-Ewropa kollha mhux xi ħaġa tajba illi tgħinna kemm minn aspett kummerċjali u kemm minn aspett ta' kwalità ta' ħajja tajjeb ħafna. Li jonqos min-naħa tagħna hija dik is-sistema li qed ngħid. Fejn fuq il-liġijiet tal-Parlament tagħna, tal-Parlament Malti, hemmhekk nemmen illi m'għandniex biżżejjed kontribut minn esperti biex ikollna liġijiet illi fl-aħħar mill-aħħar jispettaw jew ikollna nikkumparaw ma' sistemi oħrajn ma nidħlux fl-istess livell ta' dettall ta' parlamenti oħrajn. Hemmhekk inħoss li għandna nuqqasijiet. Taħseb illi qed nimxu lejn it-triq ta' Digital ID? Aħna l-ewwel tkellimna ħafna fuq ċentralizzazzjoni ta' data li hija perikoluża tnejn li aħna qbilna. Qed inħoss li l-gvern qed imexxina lejn id-Digital ID fejn kollox ikun fuq app, is-saħħa tiegħek, il-flus tiegħek, il-karozzi tiegħek, il-liċenzji, kull ma tista' timmaġina. Ara, mela, jien ingerger ħafna dwar
kemm għandna entitajiet governattivi li għandhom informazzjoni żbaljata għax m'hemmx koordinazzjoni bejn l-entitajiet kollha. Dik vera ngerger fuqha. Jiġifieri jkollok mal-isptar ħanti eżempju vera bażiku. Mal-isptar jkollok indirizz mod, u mbagħad ma tat-taxxa jkollok indirizz mod ieħor. Għalfejn għax għandek żewġ sistemi paralleli qed jimxu għal rashom. Issa hemmhekk jiena ingerger fuqha għax inti dik kull m'għandek bżonn huwa an integration, coordination bejn l-informazzjoni minn entitajiet governattivi. F'dak l-aspett hemm bżonn iċ-ċentralizzazzjoni. Sewwa ġifieri wieħed ikollu l-informazzjoni korretta throughout l-entitajiet tal-gvern kollha. Naħseb li tajjeb. Li ħanati eżempju, mort l-isptar u għandek ir-records korretti, qed nagħmel din insistenza, records korretti tiegħek fid-data tiegħek huwa tajjeb għax hekk alla ħares qatt jiena tani xi ħaġa daħluni l-isptar m'iniex konxju. Daħlu fis-sistema tiegħi u sabuha malajr għax hija kwistjoni ta' minuti u sekondi. Sabu malajr x'jaqbel miegħi x'kien serventi kelli x'seta' ġrali, dak huwa tajjeb għax qed jgħinna. Diġà kienet hekk imma. Ekki. Records l-isptar. Ekki. Ma mhux diġitali. Ma kienx diġitali. Jiena li forsi wieħed irid joqgħod attent huwa min ħajkollu aċċess għal dik l-informazzjoni. U dik li qed beżżan-nies għax qed naraw ħafna abbuż ta' poter. Imma għalhekk qed ngħidlek is-sistema fi l-vantaġġi u l-iżvantaġġi huwa vantaġġ li jkollok l-integrazzjoni tad-data. L-iżvantaġġ u l-biża' u hawnhekk tidħol issa da fuq kollox li jkollok gvern trasparenti, li jkollok gvern li lest jagħti l-informazzjoni li jkun open u mhux għalfejn ikollok għalfejn il-ġurnalisti jagħmlu l-freedom of information request li jkollok il-nies jistaqsu jkollok bla risposta. Huwa l-obbligu tal-gvern illi jispjega s-sistema tagħna. Huwa l-obbligu ta' kull gvern, mhux qed ngħid dirett għal dan il-gvern għal kull gvern. L-obbligu ta' kull gvern illi jekk hemm dubju bħal meta qajjem id-dubji inti, għandu jiġi il-Ministru responsabbli u jgħidlek le dak mhuwiex il-każ u jagħtik ir-raġuni għalfejn. Dik hija l-importanza tas-sistema tagħna. Aħna ngħixu f'demokrazija. Ma ngħixux f'reġim awtoritarju. Grazzi, ħanajtek, għas-sistema kostituzzjonali tagħna, nisperaw li tibqa' dejjem salvagwardja ta' fek. Nerġa' mmur l-argument tal-poteri daka. Però l-iktar ħaġa importanti hija t-trasparenza maċ-ċittadini tagħna. Li jekk inti għandek gvern li qed joqgħod jaħbi l-informazzjoni, qed jagħmililek diffiċli biex taċċessa ċerta informazzjoni li inti għandek id-dritt tkun taf fejn l-informazzjoni tiegħek. Hemmhekk tidħol il-biża' tiegħi fuq da kollu, jiġifieri fiha l-vantaġġi taċ-ċentralizzazzjoni kif qed ngħidu. Però fiha l-iżvantaġġi min hemm warajha, min għandu dik l-informazzjoni. Hemmhekk iva ninkwieta, speċjalment jekk dik l-informazzjoni qed tintuża, nagħti eżempju bit-tpattija politika eżempju, illi hemm Steph, illi Steph qed tagħmel dan il-podcast qed joħroġ ħafna affarijiet kontra l-gvern minnu, mela għandna din id-dejta biex nużawha kontrija. Hemmhekk ħażin. Sewwa, u alla ħares qatt naslu f'dak l-istat. Però issa ħanġib argument politiku jien sewwa. Kenna sitwazzjoni fejn il-gvern aċċessa informazzjoni ta' taxxa biex jattakka politiċi u jgħidulhom intħarġet b'mod politiku, b'mod partiġjan. Ħalliha li ma kienx minna u kien hemm argumenti kollha sewwa, però il-ħsara saret. Kien hemm abbuż ta' poter. Dejjem ikun hemm abbuż ta' poter u inti dejjem trid tiżen. Imma Da xajħalli. balances? Ekku, le mid-darba welf. Ma nafx xi ftit ġimgħat ilu l-ewwel podcast tiegħi fil-fatt kien ma' persuna illi din bħala ġenitur ta' tifel minorenni li jmur l-iskola irċivit email illi ħadd ittieħed id-dejta kollha ta' tfal u ser tinżamm ġo server l-Indja sakemm ikollhom 24 sena. Sa jien against incident il-Ministru ma ġiex, incident ċinis li jikkonċernaw u sissa l-IDPA għada ma tatnix risposta anzi farfret idea għax dan huwa qatt kriminali. Jiena naħseb jiġi għat kriminali, inti ma tistax taqbad mingħajr il-konsens tal-ġenituri, Jiġifieri l-email kienet tgħid illi mingħajr il-konsens tiegħek dik id-dejta se tinġabar. Ġo server l-Indja u l-iskuża kienet biex inkunu nafu kemm għandna school leavers, dik hija raġuni valida għalfejn int tiċċentralizza dejta ta' studenti u mhux biss ta' studenti tal-ġenituri ta' kollox. Ma hawnhekk tidħol dik li qedlek it-trasparenza. Il-bżonn li
Mill-iskola rċivi tal-email qed tgħid? mill-iskola, skejjel tal-istat. Tal-każ ma nafx bih, però kien hemm każijiet simili oħrajn. Inkwitanti ħafna u qed nara li postijiet barra minn Malta l-istess. Għalhekk tidħol l-importanza li l-iskola jew inkella l-Ministeru tal-Edukazzjoni jispjega ruħu dwar Ekku. għalfejn ittieħdet dik id-deċiżjoni, min iddeċida għall-imskop Mhm. fejn qed tinżamm u min għandu aċċess għaliha. Ekku. Jekk hux il-Gvern Malti biss. Allura ma tinkwitax illi meta ma tuħux dawn it-tweġibit lura ma tinkwitax bħala ġenitur. Tinkwieta. Għax aħna sallu għadna mingħajr risposta. Żgur li tinkwita. Għalhekk nagħmel l-appell illi jekk hemm dubji għandhom jiġu ċarati. Għalhekk nagħmel l-appell illi jekk inti għandek sitwazzjoni fejn għandek ġenitur inkwetat x'jiġifieri ma tingħatax ir-risposta. Dik id-dejta mhijiex tal-iskola. Kieku tal-iskola ma kellix għalfejn tmur għand il-ġenitur biex tistaqsi għal konsens jew inkella ġiet imposta ma nafx. Email biex jgħidula li ħadd inġabar id-dejta ġifri jaqqas u din is-senjura kitbet lura u qalet le jiena ma nagħtix konsens li d-dejta tat-tifel tiegħi. U r-risposta x'kienet? U r-risposta kienet le, xorta ħanoħduha. Ġifri, Malek għaliex of public interest kienet il-grounds, meta l-public interest ma kienx validu. mbagħad il-public interest. Min hemm warajh? Min ħajkollu dik id-data? Min ħajkollu dik l-informazzjoni? Fejn qed tiġi stored? Huwa reliable? Għax dik oħra, jekk inti għandek servers x'imkien jista' jkun mela le li barra mill-pajjiż għandek servers li huma serji, jista' jkun. Alla ħares kull server li nużaw f'Malta qegħdin kollha Malta ma jkollniex. Le, mhux hekk. Però għalhekk jidħol mbagħad ir-responsabilità dwar il-gvern jispjega lin-nies għalfejn qed tinġabar, min qed jaċċessa u x'inhu l-iskop li qed tinġabar dik id-dejta fl-aħħar mill-aħħar xi gwadan ħajkun hemm għal dawk it-tfal u għall-ġenituri fl-aħħar mill-aħħar. L-appell wieħed irid ikun, jiena m'għandix ir-risposta għalik għax m'għandix dik l-informazzjoni, però żgur li l-appell irid ikun li l-gvern jiġi l-qudiem u jispjega għalfejn qed jittieħdu ta' deċiżjonijiet. F'każ li ma jiġix il-qudiem u għad kriminali jista' jibqa' jiġbor id-dejta tat-tfal mingħajr ma jagħti raġuni valida. Mela, jien m'iniex avukat fil-kriminal, nipprattika fiċ-ċivil. Ġifieri ma naħsibx li l-persuna idonea li nirrispondik. Reat kriminali joħroġ biss mill-kodiċi kriminali tagħna. U again, minn aspett ta' teknoloġija, sfortunatament ngħid il-liġijiet tagħna għadhom lura wkoll minn dak l-aspett kriminali. Data protection tiġi ta' Data protection m'għandix taqsam ma' minn aspett tista' tasal għal ksur, però mhijiex fil-kodiċi kriminali. Tista' tasal għal ksur tal-kodiċi, mhux qed ngħid, mhux I'm not ruling it out. Però wieħed irid jifhem naqra iktar il-każ, speċjalment meta inti għandek reat kriminali, l-istat jiksirlek dritt fundamentali tiegħek, human right, which is different from a criminal charge. Criminal charge jekk xi ħadd xi persuna abbużat mill-poter tagħha u għamlet azzjoni minn awtorità kontra xi ċittadin jew kontra l-kodiċi kriminali. Hemmhekk iwa. Però l-istat jiksirlek dritt fundamentali human right. U hemmhekk huwa l-argument li jisma' għandniex naġġornaw issa ħandmurlek argumenti għal kostituzzjoni tagħna. Kemm ilna nagħmlu bit-talba? Ejja nagħmlu kostituzzjoni aktar aġġornata. Għadna bil-kostituzzjoni ta' 1964. Naqbel 100%. 64 għadna. Huwa argumenti li ma jispiċċaw għaddaw, però hemm bżonn li jkollna proposti soluzzjoni nies li jridu jimbuttaw dawn it-tip ta' riformi fit-tmexxija ta' pajjiżna. Allura l-fatti li pajjiżna m'għandux riżorsi biżżejjed biex jagħmel il-monitoraġġ u jkun hemm kameras ikunu mħadmin bl-AI biex jissorveljaw in-nies. U li inti tinkwieta fuq dan kollu. Jagħmlek conspiracy theorist.